Via Sagra. Flimkien mal-għaqda dilettanti ġimgħa kbira Għawdex. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-10 stazzjon. Ġesu imneżza minn ħwejju. Nadorawk o Ġesu nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mil-velu l-arka mqazza ma ġiet imċaħda qatt, imma Alla ta' din l-arka ġie mneżza minn kulħadd. Jekk ħadd ma jgħatti l-era illi fuq Kristu ġiet, jgħattuha l-anġli sbejħa li jinżlu mis-smewwiet. Missierna li inti fi smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mill-mlija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina.